Se jiġu esebiti is-set tal-arazzi tal-Konkatedral ta' San Ġwan wara proċess estensiv ta' restawr li dam għaddej 16 sena fil-Belġju. Dan is-set ta' arazzi li kienu ġew ikkummissjonati mill-Gran Mastru Ramon I Perellos meta ġie elett fl-1697 kienu ġew esebiti l-aħħar waqt iż-żjara tal-Papa San Ġwanni Pawlu Tieni f'Malta fl-1990. Is-set jikkonsisti f'29 biċċa li juru trionf tal-Knisja Kattolika Rumana xeni mill-ħajja ta' Kristu, it-tnax il-Apostli, Ġesu, il-Madonna u anke San Pawl. Il-maġġoranza tal-arazzi kienu bbażati fuq kartun tal-artist famuż Peter Paul Rubens u ntisġu fi Brussell minn nissieċ Judakos de Vos. Id-disin kumpless tagħhom intiseġ mis-suf u l-ħarir pur u dan jagħmilhom verament kapolavur tal-arti Ewropea. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni tal-Konkatedral ta' San Ġwan Tonio Mallija spjega lil One News li l-proċess ta' restaw kien kumpless u ħafna żmien għax ma' żmien il-kundizzjoni tagħhom marret għall-ar u kawżat diversi ħsarat. Il-proġett sar minn tim ta' esperti f'Dewitt Royal Manufacturers fil-Belġju. Arazzi kienu ntbagħtu kollha l-Belġium mid-2010 ma ntbagħtux kollha f'daqqa ntbagħtu ftit biex isir ir-restawr għax kienu fi stat ħażin ħafna. Dan tul żminijiet wieħed ma jiċċinsa li dawn l-arazzi għandhom ma' 320 sena. Daw kienu jiddendlu, jitniżlu u għamlu żmien ukoll, speċjalment fi żmien il-gwerra, għaddew minn strappazz qawwi ħafna, dawn anke kienu jorqdu s-soldati fuqhom. L-arazzi ġew imnatfa u msewwija bir-reqqa u l-kuluri u d-disinji oriġinali ġew restawrati għal glorja ta' qabel. Il-proċess ta' restaw kien iffinanzjat mill-Fondazzjoni tal-Konkatedral ta' San Ġwan li hija dedikata għall preservazzjoni u l-promozzjoni tal-wirt kulturali ta' dan is-sit uniku ta' wirt dinji tal-UNESCO. Ian Camilleri qed jieħu ħsieb il-proġett tal-arazzi spjega ma' dan l-istazzjon il-bdil li sar fil-mod ta' kif se jittellgħu l-arazzi. Dawn qabel kienu jiġu mdendlin fil-post eżattament bħalma jiddendlu fil-Knejjes Maltin Għawċin kollha Damask tal-festi biex niftehmu fejn għandek ganċ fuq naħa u l-anella fuq naħa l-oħra. Llum il-ġurnata dan il-proċess inbidel kollu u l-arazzi qegħdin jeħlu ma' sopraporta biex niftehmu hekk bil-sistema ta' velklor. L-arazzi li se jkunu mdendlin fin-nafa prinċipali tal-Konkatedral ta' San Ġwan se jkunu għal-wiri bejn il-5 ta' Mejju u l-24 ta' Ġunju ta' din is-sena. Is-Sur Malja spjega li din hija opportunità rari għal viżitaturi biex jaraw dawn l-arazzi mill-isbaħ u japprezzaw is-sbuħija storika u s-sinifikat reliġjuż tagħhom. L-Open Day ħadkun billi ikunaw tours, guided tours. Jiġifieri jkunu gruppi ta' 25 bejn wieħed u ieħor u jkun hemm gbida magħhom fejn wieħed jiġi spjegat kull arazz li hawn hawnhekk. Aħna l-għan tagħna huwa li kull min jiġi jara dawn l-arazzi li jieħu esperjenza mhux ġast jiġi u joqgħod iħares lejn l-arazzi joqgħod jgħid kewma sbieħ, imma jieħu esperjenza tal-istorja tagħhom u tal-prestiġju tagħhom.